Il-kittieba jinqdew b'bosta tekniki sabiex jingaġġaw lill-qarrejja. Fost dawn it-tekniki nistgħu nsemmu repetizzjoni li tieħu diversi forom u tista' tintuża għall-enfasi, ir-ritmu, għal sens urġenza jew għal finijiet mnemoniċi, jiġifieri marbuta mal-memorja. F'waħda mir-rokniet dwar il-kitba kreattiva ħarisna lejn ir-repetizzjoni tal-ħoss bħala alliterazzjoni. F'din ir-rokna se nħarsu lejn tipi oħra ta' repetizzjonijiet, speċjalment dawk marbuta mas-sintassi, jiġifieri mal-binja tas-sentenza. Nibdew bl-anadiplosi. Dan it-tip ta' repetizzjoni laqqana mal-istess kelma jew frażi fl-aħħar ta' vers jew sentenza u fil-bidu tal-vers jew tas-sentenza li jmiss. Ngħidu aħna fil-poeżija fejn jorqod ir-riħ ta' Achille Mizzi insibu anadiplosi bejn it-tieni u t-tielet strofi tal-poeżija. Qatt ħadħolhom fejn jorqod ir-riħ? Kollox nafu dwar ir-riħ. Ir-riħ fuq, dak ir-riħ li jifriska, li jnixxef, jixxotta. L-anafora hija tip ieħor ta' repetizzjoni li spiss titħaddem mill-kittieba tagħna. Il-poetessa Elizabeth Gregg tinqeda b'din it-teknika fil-poeżija Ziffa, meta tirrepeti l-frażi kull darba. Ila snin ma tarak, imma ġilta għadha titħarrek ma dik iż-żiffa li titlajja kull darba li għajnejk iħolluha. Kull darba li taqra l-kliem li qatt ma jiżloq minn xuftejk. Xi drabi r-repetizzjoni tieħu forom aktar ovvji. Ngħidu aħna permezz tal-epiżewsi, jiġifieri r-repetizzjoni tal-istess kliem wara xulxin. Il-poetessa Simone Ngwanetz tirrepeti l-kelmiet ejdli u erġa' darbtejn fuq xulxin fil-poeżija qasira Wens. Ejdli li int bħali. U erġa' kull lejl u taħsibx. Titħaqx għax tqajjem il-qamar. Tipi oħra ta' repetizzjoni huma aktar ta' natura sintattika, billi jistrieħu iżjed fuq l-istruttura tas-sentenza milli fuq ir-repetizzjoni ta' kelmiet individwali. Ngħidu aħna il-paralleliżmu huwa r-repetizzjoni tal-istess struttura, anke jekk il-kliem li tkun imlibsa s-sentenza jkun differenti. Norbert Buġeja joħloq paralleliżmu bejn l-ewwel u l-aħħar vers tal-poeżija numru 4, Lezzjoni, billi jibda s-sentenza bl-imperattiv u b'aġġettiv li jindika kwantità, jgħaddi għall-indirizz bil-kelma ja u jagħlaq b'mistoqsija. Ejdli daqsxejn, ja qalb, kif tkun il-ġenna. Issejd li ftit ja ruħ, kif tkun il-ġenna. Il-polisindeto mbagħad tkun magħmula minn repetizzjoni ta' konġunzjoni, jiġifieri ta' kelmiet bħal u, imma, iżda, jew u l-bqija. Rużar Briffa jinqeda bil-polisindeto fil-poeżija popolari Jum ir-rebħ, f'dan il-każ billi jirrepeti l-konġunzjoni u. U l-kotra qamet f'daqqa u għajtet jien Maltija. Miskin min ikasbarni, miskin min jitħaq bija. U l-kotra għannid f'daqqa u semmet mal-irjieħ l-innu ta' Malta tagħna u l-leħen kien rebbieħ. Fuq nas li moddi ġwejjef, in-nas tal-apatija, x'ħin ruħna kienet riqda ġo sodda barranija. U l-ombra ta' vassalli qamet minn il-qabar u għajtet issa fl-aħħar jiena se nsib is-sabar. Xi drabi il-kittieba jażlu li jirrepetu vers sħiħ jew strofa sħiħa. Tip ta' repetizzjoni li bosta drabi niltaqgħu ma' ħaflanijiet, speċjalment dawk kantati fil-knejjes. Dan it-tip ta' repetizzjoni huwa magħruf bħala ritornell. Infatti spiss naraw it-taqsira ritt fejn suppost ikollna r-repetizzjoni. Ir-repetizzjoni tgħinna sabiex noħolqu testi aktar mexxejja, ritmiċi, jew b'effetti partikolari bħall-enfasi fejn meħtieġ. Bħal kull teknika oħra, importanti li r-repetizzjoni titħaddem bil-għaqal. Jekk tirrepeti żejjed, din it-teknika titlef l-effettività tagħha,
imma jekk ma tirrepetix, jaf titlef lil qarrija xorta waħda. Min barra li Albert Marshall huwa magħruf sew fl-oqsma tat-teatru tax-xandir, huwa għamel ukoll isem fil-ġeneru tal-poeżija, bidjoma friska li faċilment tintgħażel minn ta' kittieba oħra ta' żmienu. It-tim tagħna ltaqa' ma' Marshall sabiex jistaqsih dwar il-kitbiet poetiċi tiegħu. Niftakarni nibda nikteb il-poeżija aktar minn li kitbiet oħra fil-ħamsinijiet. Il-ħamsinijiet u l-bidu tas-sittinijiet meta bdejt nirrealizza kemm importanti ta' żagħżugħ tat-temperamenti tiegħi, id-temperamenti tiegħi kienu minn dejjem forsi barra minn norma għaliex kont ribell, kont għalkemm elementi romantiċi dejjem eżistew fil-kitba tiegħi, imma ma kontx konvenzjonali, rrid dejjem nesperimenta. U allura meta għaraft il-bżonn li nesprimi ruħu fuq karta, meta kont imweġġa, meta kont nkun ferħan u meta kont niltaqa' wiċċ imwiċċ ma' fenomeni naturali ta' dak iż-żminijiet, inkluża natura nfisha. Jiena derli li l-aħjar mod kif nesprimi ruħi mhux biss bil-kelma mitkelma, imma aktar bil-kelma miktuba. U allura ħassejt il-bżonn tal-kitba minn dawk iż-żminijiet u eventwalment irrealizzajt li dik kienet vokazzjoni li se toħod li omri kollu. Meta nikteb poeżija, nitnebbaħ, skużawni l-kelma għax hija klixe, imma tnebbiħa. Ngħidu x'ngħidu, il-poeta, speċjalment poeta liriku bħali, imissu ħsieb jew jitqanaqal b'xi ħaġa l-imqari jekk tkun pedantika, imma l-importanti li jkun hemm taqnejla. U allura inħażżiżha u meta nara li t-taħżiża għamlet sens, inħalli l-poeżija tikber waħedha. U inti tikteb jew tħarbex il-poeżija, tara kif il-poeżija tieħu x-xejra tagħha stess u tiddetta il-mod kif tevolvija aktar milli tkun trida tevolvi fid-direzzjoni li trida int. Assolutament tispiċċa li l-poeżija, l-ispirazzjoni, il-lema tkun is-sid tiegħek tal-mument, isek qiegħed festasi. Ħafna mill-poeżija tiegħi hija konfessjonali. Mela allura għaliex konfessjonali jien għalija huwa importanti li nesprimi dak li nħoss fuq il-kuxjenza tiegħi. Meta jiena nanalizza lili nnifsi, nagħmel psikoanaliżi tiegħi nnifsi permezz tal-poeżija, it-temi ewlenin li joħorġu huma l-sfida biex jien ngħix fil-paċi miegħi nnifsi, li nħoss ukoll ta' ispirazzjoni fil-poeżija tiegħi hija l-importanza li għandna nagħtu mhux bħala kittieba ma bħala individwi lill-misteru tal-mewt. Jiena għalija l-mewt speċjalment fi żminijiet meta issa qiegħed fis-sebgħinijiet tiegħi ta' għomri, tajjeb li il-misteru tal-mewt nikkontemplah u nikteb dwaru. Imbagħad għax ma rridx nistema' iswed, poeżija tiegħi hija ċajtiera, kultant hija logħob ta' tfal, speċjalment bil-lingwa, u allura importanti għalija wkoll li nkun ironiku, sardoniku, ċiniku u il-ħajja noħodha bin-nejk letteralment. Waħda mill-temi ewlenin ma semmejtlekx tal-poeżija tiegħi l-identità. Il-ġlieda ta' identitajiet ta' individwu waħda kontra l-oħra. Meta jien sifirt u għamilt 15 sena imbiet minn Malta, iddakkart minn żewġ identitajiet partikolari.
l-identità ta' bniedem li ġejt aċċettat il-pajjiż adottiv tiegħi u naturalment l-identità naturali tiegħi dik Maltija li qatt ma ċħadd. U allura it-tielet identità hija il-Baalizmu li jistwilet fit-taħlit ta' dawn iż-żewġ identitajiet. Nistajl sena l-Awstralja sawruni bniedem totalment differenti f'dik li hija identità u allura l-ibridità ta' identifikazzjoni tiegħi hija importanti ħafna biex wieħed jifhem x'inhi essenzjalment il-poeżija tiegħi. Għal 10 ta' snin u mingħajr wisq għajnuna, Monsinjur Pietru Paul Sajdon ħadem sabiex iġib il-Bibja fil-Sinna. Ħidmet Sajdon waslet sabiex il-kotba mqazza jiġu pubblikati fi sħuħija tagħhom bil-Malti għall-ewwel darba. Ħidma monumentali li tat spinta importanti lil qasam ta' traduzzjoni. Sajdon magħruf l-iktar bħala biblista, bħala traduttur. Ktib il-Ġenesi ippubblikaħ fl-1929, l-ewwel ktieb fir-Rabta l-Qadima, u l-aħħar ktieb tar-Rabta l-Ġdida l-Apokalissi fl-1959. Jiġifieri hawnhekk għandek qegħdin insemmu 30 sena ta' xogħol li kważi illum issemmija ma titwemminx dina. It-72 ktieb tal-iskrittura mqazza ġew maqluba fi 30 sena minn persuna waħda. U publikom u għaspejjeż tiegħu u l-bqija. Hawnhekk dawna nistgħu ngħidu li taw spinta għal semmejt is-soċjetà tal-mużew. Dun George Preka is-soċjetà bnija fuq it-tagħlim u l-istudju tal-kotba mqazza. U dina forsi wkoll kienet provvidenzjali għaliex naħseb, nħossni ċert anzi, li l-ikbar suq li sab Sajdon fil-pubblikazzjonijiet tal-kotba tal-iskrittura kienet is-soċjetà tal-mużew. Ma rridx nagħti l-impressjoni li Sajdon waħdu kien ittraduċa, kien hemm tradutturi oħrajn, dun Pietru Paul Grima, Alfons Maria Gallia, Michel Anton Vassalli. U saru anke qabel sforzi anke minn protestanti. Jiġifieri tajjeb li nagħtu biex ngħidlek il-kuntest kollu. It-traduzzjoni ta' Sajdon tibqa' magħrufa ħafna għall-użu tal-Malti. L-ewwel għandek apart il-Malti, l-eżattezza xjentifika. Għaxu mar fis-sorsi ewlenin, fil-kitbiet oriġinali, u allura seta jinterpreta dak li nkiteb u jroddu b'mod l-iktar qrib possibbli fil-Malti. Imbagħad hu ma kienx biblista biss, imma kien ukoll kittib tajjeb tal-Malti. Il-Malti Sajdon kien jafu tajjeb. Jafas ħafna fuq il-Malti safi, il-Malti pur. Sajdon kien jemmen li l-Bibja rat it-twelid tagħha fil-Vant, il-kittiba sagri fl-Arti Mqazza, u allura tkun fl-aħjar tagħha jekk tkun tradotta b'Malti Semitiku. U allura anke il-binja tas-sentenza Sajdon kien jagħmilha fuq l-istil tal-Arbi, mhux l-ewwel is-suġġett, imbagħad il-verb, imbagħad kompli s-sentenza. L-ewwel il-verb, mela mhux Ġesu kien fid-dar ta' Lazzru pereżempju, kien Ġesu fid-dar ta' Lazzru. Mhux Ġesu qal Ġesu. Mhux Ġesu wieġeb Ġesu, dawna qed noħloqhom jiena ta'. Mhux fejn tidħol il-binja tas-sentenza biss, imma anke wkoll fil-lessiku, il-vokabularju. Pereżempju,
fejn Kristu jitkellem għad jiġu nies mit-tramuntana u mill-vant u mill-punent. Dawk sajdhom ma jużawhomx. Li ġejjin mit-Taljan, tramuntana, levante, ponente, allura juża l-kelma arbija mix-xmiel, mix-xerq u mill-arb. Hekk issiba. Sintendi, ġifieri min juża it-testa Sajdon, irrid joqgħod ifisser daqsxejn dawn il-kelmiet, u għalhekk mhux ma' kulħadd taf tkun popolari din it-traduzzjoni. Ma' din waħda mill-karatteristiċi prinċipali tal-istil ta' Sajdon. Darba mal-banda jien kont morxalata, poġġejt it-fajla u mala qbad parlata. Fost il-ġeneri tal-kant marbuta mal-senna, ma nistawx ma nsemmux il-makjetti, għamla tagħna folkloristiku. It-tim tagħna ltaqa' ma' Kurt Slattery, riċerkatur li ħadem propju fuq dan il-ġeneru, sabiex jitkixxef aktar dwar il-makjetti. Rosa Marie, xwiċ ħalli rosa kien taf tippoża Rosa Marie. Bl-kelma makjetta nifmu għanja, jew inkella kanzunetta, umoristika dejjem, u din xogħol huwa li dejjem iddaħħaq in-nies. Issa meta bdietu l-post ta' ngħidu hekk fejn intwerid l-ewwel darba, ma nafux bl-amment, m'hemmx indikat. Issa, imma din x'aktarx bdiet lejn l-aħħar tas-seklu 17 u l-bidu tas-seklu 20. U ħadni wkoll mit-teatru Taljan, jekk naraw daqsxejn ukoll it-teatru Taljan, il-makjetta kien ikollok il-makjettis, dak li jagħmel il-makjetta, dan kien jilbes xi ġlek pulit, xi ċoff, xi kappell, u dan ħnejdu hekk b'ton sarkastiku umoristiku wkoll kien joħloq karattru partikolari u kienu waqqa aċċajt din l-istorja u jħalli l-udjenza bid-bissima. Fil-każ ta' Malta huwa interessanti għalfejn għaliex il-makjetta tagħna ma baqgħetx biss marbuta mat-teatru, imma daħlet ukoll fid-divertiment tal-għana. L-għada mort inbiddel gala u kif wasat ħdin il-bib saffartilla. U ma sematniex erġet saffartilla, għal darbatnej, u fl-aħħar iddeċidiet li nkantala forsi toħroġ għalhekk jiena kolleħlewa kantajtila. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena. Il-makjetta importanti li jkollha fiha doża qawwija ta' umorizmu li tħallit bissima fuq dak li jkun. Barra minn hekk il-makjetta tagħna ma tkunx improvvizzata, tkun studjata qabel. Il-makjettist jiktibha jew nkella l-għannej jiktibha u jistudja qabel il-makjetta. Jista' jkun hemm battuti ħanejdu hekk li jkunu spiritu pront, jew jkunu fil-bidu tagħha jew nkella fl-aħħar jew nkella fin-nofs tagħha biex ħanejdu hekk jintegra aktar mal-udjenza. Barra minn hekk interessanti kif il-makjetta fejn jidħol teatrin din ħadd titkanta. Min-naħa l-oħra fejn tidħol għana il-makjetta ħadd titanna mill-għannej. Fejn jidħol teatrin il-makjetta x'aktarx bdiet bħala pallant. U mbagħad meta ngħidu pallant ġifieri jkollok il-makjettist li dan jagħmel monologu, jitkellem, u mbagħad tidħol daqsxejn mużika fl-isfond u jkanta wkoll magħha. Interessanti kif wara l-gwerra, wara tieni gwerra dinjija, Charles Close ta' spinta differenti l-makjetta. Għalfejn? Għaliex dan kien jaqbad mużika popolari, mużika Angliża, mużika ħanejdu hekk Amerikana, popolari f'dak iż-żmien. Minflok il-lirika Angliża kien idaħħal lirika Maltija, umoristika, u ħanejdu hekk u jkanta lilha. Ovvjament immaġinaw in-nies fit-teatrin x'in jisimgħu din il-melodija partikolari li diġà jafuha, imma b'lirika Maltija kienet tferraħ lilhom ħanejdu hekk u kienet tagħti ċertu gost. Fil-fatt waħda mill-intervisti ma' anzjani li kelli jgħidu li kif meta it-teatrin kien jalaq b'xi makjetta meta jmorru lura d-dar, kienu ħanejdu hekk fit-toroq ikantaw il-makjetta li kienu semgħu fit-teatrin. Min-naħa tal-għana m'għandekx mużika popolari, għandek il-melodija tipika tal-għana, il-kiterra. X'aktarx ġeneralment il-melodija kienet tkun waħda ħanejdu hekk mexxejja, melodija li tħalli ċertu gost. U l-għannej f'dan il-każ mhux ikanta mal-makjetta, imma janni mal-makjetta. Fl-għana wkoll sar daqsxejn żvilupp għaliex ma' żmien daħal ukoll ħanejdu hekk kien qatt daqsxejn il-ħoss tal-kiterra, baqgħet il-melodija tal-għana imma daħal is-synthesizer. U aktar tard eżempju għandna Fredu Abela, Bambuccio, nkella George Azzopardi il-Mak, li kienu ħarġu t-teksimeri li inqataw mill-ħoss tipiku tal-għana imma żammew il-kiterri.
السيرة التسليمة من امك البولي قال كم كيني ضيع الكليمة نقبلوا بالتاكسي مليون ادلوا جوا الفريانة معروسي ما ضمش النمرش من السيرة ما كينش فدانا. Naħseb illum il-ġurnata l-makjetta għada ħajja u n-nies għada wkoll tfittixa. Eżempju jekk naraw minn rebaħ sena l-oħra tal-Malta's Got Talent kellna l-missier u l-iben li dawn huma żewġ għannejja u għannew makjetta. Barra minnek jekk naraw ukoll xi programmi lokali mhux l-ewwel darba li jaqbdu kanzunetta popolari jeqilbula l-lirika għal Malti u tkun ħanejdu hekk umoristika jew nkella sarkastika. Dik hija wkoll forma ta' makjetta l-istess kif jagħmel Charlie Cluse. Barra minn hekk għandna programmi li jsiru wkoll kull nhar ta' ġimgħa li jagħmlu il-makjetta tal-ġimgħa li tieħu forma ta' għanja u tkun rokna li n-nies ukoll ikunu qed jistennewha. Naħseb il-makjetta n-nies għadhom iriduha u ħanejdu hekk għad għandha ħafna xtoflinna. Isma' sejjer ngħidilkom ħbib tiegħi ġuventu jekk tiġu biex tiżżewġu xi tfajla minn tal-lum. Araw x'inhi x-xebba ħarsu lejn l-ommijiet għax magħhom tħabbtu wiċċkom li marqa tkun jagħti. Smartino u DSTI huwa ktieb għażżar miktub mill-awtriċi Natasha Turner u maħruġ f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu bit-tema tas-sigurtà u l-użu tajjeb tal-Internet. Dan il-ktieb li jismu Smartino u DSTI jitratta dwar is-sigurtà u t-tagħlim tal-Internet. Ngħixu f'ħajja żmien tal-lum li kulħadd juża l-internet, jagħmel ħafna ġid fejn nikbru nitalmu minnu, imma kien tuża ħażin għandu konsegwenzi korroħ u jista' jagħmel ħafna ħsara. Għaldaqstant l-Aġenzija tal-Litterizmu kollaborazzjoni ma' Smart Online talbuni nikteb dan il-ktieb Smartino u DSTI biex inqajmu kuxjenza dwar it-tagħlim u s-sigurtà tal-Internet. Fil-fatt Smartino jirrappreżenta id-digital footprint li hija sistema li tkun taf kollox x'nagħmlu anke nikdbu sempliċement chat u ħassarnieh għax forsi indunajna li tkellimna maġġel, ma kenniex ngħidu dak il-kliem u aħna minna delete ħassarnieh x'imkien jekk iridu jfittxuh ħajfittxuh. U l-karattru prinċipali huwa Smart Online u semmejtu Smartino. Inkludejt ħafna search engines li huma popolari ħafna fostna. L-aktar Google, YouTube, Facebook u Instagram. Tajtom isem biex it-tfal jassimilaw ma' dawn il-karattri, Cynthia Saliba pinġiet dawn il-karattri veru ħelwin, ħalli t-tfal iktar jassimilaw u jitalmu u għanna l-Googla, għanna l-faċċa paġna, għanna l-Instagram, għanna l-istanjata u għanna l-filmatu. L-istorja hija dwar dan Smartino li qed jara li t-tfal qegħdin f'periklu kbir, ħafna drabi jkun hemm ħafna tentazzjonijiet fuq l-internet u joħloq di l-kumpanija, id-DSTI, id-Dipartiment tas-Sigurtà u Tagħlim fuq l-internet fejn jiddaħħal bħala membri fuq il-bord il-daw il-karattri li semmejt u jibdew joħolqu proġetti interessanti kemm ta' tagħlim, kemm ta' motivazzjoni biex it-tfal jitalmu jużaw l-internet b'mod tajjeb. Biss hemm dejjem dal-misterjuż hacker. Fil-fatt fil-ktieb jismu hacker u dan dejjem qed jipprova jara x'qed jagħmlu id-DSTI bil-tricks, bil-intriċċi tiegħu u bil-viruses tiegħu u dejjem jipprova jostakola il-proġetti ta' Smartino u l-grupp tiegħu DSTI imma ovvjament mhux se jirnexxielu għax hekk aħna nkunu konxi dwar il-ħsarja u l-iżbalji li nistgħu nagħmlu kemm aħna l-adulti u kemm aħna t-tfal il-hacker mhux ħalluh
jħassilna proġetti. Hacker għajjat l-viruses morru f'kull sit elettroniku li hemm fuq l-internet. Ibdew mis-sit ta' Google għax it-tfal jużaw ħafna għal-riċerka u biex ifittxu l-logħob. Jidħlu f'kull pop-up li jiena ħloqt u ħajru li t-tfal jafsuha. Jien ser noqgħod bil-qeda hawn nitpaxxa bil-ħsara li ser nagħmel. Ma dan il-kliem faqqa daħqa waħxija li dwiet mal-kamra. Il-virus iskexxu u talqu li ġu l-barra. Hacker kompla jesperimenta b'kimika ġdida li tinfiltra s-siti elettroniċi edukattivi kollha. Ma kienx jaqbillu li t-tfal jitalmu u jsiru aktar intelligenti, għax aktar ma jaqraw u jitalmu u jitlef il-poteri tiegħu kollha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.